Il-professur Andre Xwireb mill-Università tenna li Malta tinsab fuq qudiemnet fil-qasam tal-Quantum Communication, qasam teknoloġiku li qed jespandi pass maġġel ħafna. Din il-forma avvanzata ta' komunikazzjoni tuża l-prinċipji tal-fiżika biex titrasmetti informazzjoni b'mod estremament sikur. F'dan il-kuntest il-proġett PRISM se jibda jimplementa netwerk ta' Quantum Communication f'Malta f'konformità mal-viżjoni tal-Inizjattiva Ewropea EuroQCI. Waqt li indirizza konferenza dwar l-irwol ta' Malta f'dan is-settur, il-professur Xwireb spjega kif Malta diġà tinsab avvanzata mal-pass Ewropew li tinħoloq infrastruttura ta' komunikazzjoni bil-kwantum sal-2030. Huwa spjega kif il-proġett PRISM ta' pajjiżna għandu l-iskop li jfassal u jwettaq infrastruttura simili nazzjonali, inkluż bl-identifikazzjoni tal-lokazzjonijiet, it-teknoloġija meħtieġa u l-użi applikabbli fis-setturi strateġiċi. Dan in-netwerk se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu fl-Ewropa u se jpoġġi lil Malta fuq quddiem fl-era diġitali avvanzata u sikura. Il-proġett jinvolvi kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta, entitajiet governattivi u kumpaniji privati. Il-professur Xwireb li mhux biss hu lettur fl-Università iżda wkoll il-fundatur u kap eżekuttiv ta' Mercury Quantum Cyber Security spjega kif il-missjoni tal-kumpanija minn dejjem kienet li tagħmel il-quantum communication prattika u faċli biex jiġi implementata u konformi mal-standards u dan mhux biss fil-laboratorji iżda wkoll fl-amministrazzjoni pubblika. Malta għandha futur interessanti ħafna fejn għandu x'jaqsam il-quantum communications u hekk. Kemm minn aspett ta' laboratorju u akkademja fejn qegħdin nagħmlu ħafna avvanzi fuq quantum computing u quantum communications, sigurtà ta' quantum kif qed nitkellmu, però kemm ukoll fin-naħa ekonomika naħa industrijali u għas-sovranità u s-sigurtà nazzjonali wkoll. Aħna ingaġġati f'ċertu proġetti Ewropej li permezz tal-proġetti qegħdin bdejna nibnu xi forma ta' test bed infrastruttura biex nittestjaw biha li fuq nkunu nistgħu nikkomunikaw b'mod sigur ħafna. Fil-konferenza wkoll intervjenew is-segretarji permanenti tal-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Joyce Dimek u Godwin Mifsud mill-Ministeru għall-Ekonomija u l-Intrapriża li enfasizzaw kif il-proġett qed jagħti priorità lill-iżvilupp ta' soluzzjonijiet li jiggarantixxu il-protezzjoni tad-dejta f'din l-era teknoloġika ġdida.